Lena Malta kienet ilha mill-2003 konxja dwar il-bżonn li testendi l-power station ta' Dellimara. Dak iż-żmien Joseph Mizzi, ir-rappreżentant Malti tal-kumpanija BWSC u eks-impjegat tal-korporazzjoni Lena Malta, kien diġà beda jiġbor l-informazzjoni għall-kumpanija Daniża. Sentej wara nħareġ avviż għal pretender meetings skedati għal Marzu 2005. Perjodu li fih Joseph Mizzi kien diġà beda jorganizza laqgħat mhux uffiċjali bejn rappreżentanti tal-BWSC u uffiċjali tal-Lena Malta. Laqgħa uffiċjali bejn Lena Malta u l-kumpanija BWSC flimkien ma' Joseph Mizzi saret fid-29 ta' Marzu 2005. Xarej wara Joseph Mizzi jagħmel kuntatt ma' Anders Lenghorn, uffiċjal tal-kumpanija Daniża BWSC, fejn b'email jgħidlu dwar il-bżonn li jdur għal sors ieħor imlaħħaq fil-politika. Nhar 30 ta' Ġunju jinħatar Alex Tranter fil-kariga ta' chairman tal-Lena Malta. Sa dik is-sena fil-konsorzju BWSC kien hemm il-kumpanija Polydano Brothers, iżda wara l-ħatra ta' Tranter il-kumpanija nbidlet għal dik ta' Zaren Vassallo li b'kombinazzjoni jaħdem magħha l-istess Tranter. F'Ġunju 2006 fil-preżenza ta' Austin Gatt jingħad li Lena Malta kellha tmur għal sistema li taħdem bil-gass. Ftit xhur wara il-BWSC titfa' l-offerta tagħha b'impjant li jaħdem bid-diesel u l-heavy fuel oil. F'Jannar tal-2008 l-Gvern Malti jbiddel il-liġi dwar it-tniġġis fl-ambjent b'tali mod li permetti li l-impjant u s-sistema tal-BWSC jikkwalifikaw għat-tender tal-Power Station. F'Ġunju tal-istess sena Alex Tranter jiddikjara li għandu konflitt ta' interess għaliex jokkupa kariga għolja mal-kumpanija Vassallo Builders li tagħmel parti mill-konsorzju tal-BWSC. Fis-6 ta' Deċembru l-Kumitat Ġenerali tal-Kuntratti approva 3 offerti, dik tal-BWSC, dik ta' Bateman u Men. Bil-Kumitat tal-Evalwazzjoni jgħid li l-aktar offerta ekonomikament vantaġġuża hija dik tal-BWSC. Fil-pajjiż iqum dibattitu sħiħ dwar l-għażla li saret bl-laqdiet ambjentali, ex-Ministri Nazzjonalisti u anke l-Professur Edward Mallija jitkellmu dwar l-implikazzjonijiet ambjentali li se jġib miegħu l-impjant tal-BWSC. Biex ngħid ħaġa waħda biss, waħed bil-forsi li jgħidha. Li jaqqasek tkun l-Arkanġlu Mikiel, all right? Never mind Austin Gatt. Jekk inti f'nofs ta' tendering tbiddel il-kondizzjonijiet, ħaniftehmu, ħadd mhux jieħdok bis-serjetà imbagħad meta toħroġ ħafna spjegazzjonijiet tat-tip li qed joħorġu. Minkejja dan iżda l-Gvern jibqa' dej bil-pjani tiegħu u nhar is-27 ta' Mejju ferma l-kuntratt bil-moħħ tal-mezzi tax-xandir. F'Lulju li għadda l-Awditur Ġenerali intalab jibda investigazzjoni dwar dan il-kuntratt. Fl-istess xahar Austin Gatt jgħid li m'hemm bżonn ta' investigazzjoni għax dak li kien irrapportat dwar il-mod li bih ingħata l-kuntratt kienu biss ħmerijiet. Nhar 18 ta' Settembru l-Oppożizzjoni tressaq mozzjoni fil-Parlament biex tikkundanna l-għażla tal-Gvern u titlob għal vot biex il-Gvern jirrimedja s-sitwazzjoni. Jekk il-Prim Ministru m'għandux problema bil-verżjoni li qed jagħti Austin Gatt, jekk il-Prim Ministru jemmen lil Austin Gatt, jekk il-Prim Ministru jaħseb li l-Gvern tiegħu huwa stabbli biżżejjed biex jiffaċċja din il-mozzjoni minnu fih, jien qed nisfidah minn hawnhekk. Ejja niddiskutu din il-mozzjoni fl-ewwel jum tal-Parlament, nagħmlu ftehim ġdid biex kif jiftaħ il-Parlament mad-daq tal-qampina iva niftehmu illi nibdew niddiskutu u nivvotaw fuq din il-mozzjoni. Ħalli kulħadd ikun jaf fejn qiegħed. Talba li sal-lum baqgħet mhux milquha mill-Gvern bl-iskuża li l-Awditur Ġenerali għadu qed jinvestiga. F'aktar minn okkażjoni waħda Lorenz Gonza ħareġ jiddefendi l-għażla tiegħu u tal-Ministru Gatt. Illi l-għażla li saret hija għażla li l-esperti stess qed jgħidulna il-aħjar għal pajjiżna sija għal dak li għandu x'jaqsam mar-regoli tal-Unjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam l-emissjonijiet, sija wkoll biex naslu għal pjan biex jingħalaq l-impjant tal-Marsa ħalli sas-sena 2015 Malta tkun niżlet l-emissjonijiet tagħha għal livelli stabiliti. Il-ġimgħa 27 ta' Novembru Joseph Muscat flimkien mad-deputat Laburista Evarist Bartolo jippreżentaw dossier sħiħ lill-Awditur Ġenerali li jitfadawl fuq il-passat tal-BWSC imtappa b'tixħim f'diversi pajjiżi sabiex rebħet kuntratti. 3 ijiem wara rappreżentanti tal-kumpanija jaslu Malta biex jiltaqgħu mal-Awditur Ġenerali. Fil-waqt li ddikjaraw li l-kumpanija ma kienet involuta fl-ebda tixħim, qalu li ma jistgħux jaħilfu li r-rappreżentant tagħhom f'Malta, Joseph Mizzi, ma kienx involut f'tixħim u anqas li huwa kellu kuntatti ma' uffiċjali għolja fl-Lena Malta u politiċi fil-Gvern.
I cannot deny on his behalf. I can deny that I know of any speaking to any political persons. Ftit jiem wara Ostingat jammetti li f'Ottubru li għadda huwa diġà kellu informazzjoni dwar każ ta' tixħim involuta fih il-BWSC. Minkejja dan iddeċida li ma jmurx għand l-Awditur Ġenerali. ċant l-Awditur allura bil-materja. Mhix kwestjoni tiegħi, ma kwestjoni tal-Awditur jew tal-Pulizija. Assolutament.